Inselmilkom u nistedinkom għal 143 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemm jalaq sabiħ il-Vanġelu li sejrin nisimgħu f'dan l-20 ħadd ta' matul is-sena. Quddiem dik it-talba karba tal-omm illi titlob lil Ġesu jeħles lil binta minn xitan, Ġesu jiddikjara: mara, il-fidi tiegħek hija kbira, ħajsirlek kif tixtieq. Kif sejrin nisimgħu, Ġesu kien fir-reġuni ta' Tir u Sidon, fil-Libanu tan-nofsinhar tal-lum. Kienet art pagana, interessanti, il għaliex skont il-Vanġelu ta' San Mattew, Ġesu qatt ma priedka lil pagani imma dejjem lil Lut. Il-prospettiva tal-Vanġelu ta' San Mattew hija li Ġesu ġie biex jiġbor in-naċ mitlufa mid-dar ta' Iżrael u mbagħad kellhom ikunu l-apostli, kellha tkun il-Knisja illi xxandar il-Vanġelu mhux biss lil Lut imma lill-ġnus kollha tal-art. U propju għalhekk li nsibu dialogu kważi kważi stramb illi Ġesu jagħmel ma' din il-mara Siro-Feniċja, ma' din il-mara Kananija li titolbu bil-ħerqa u qisu bħal donnu għal darba darbtejn, Ġesu jirrifjuta li jismaħħa. Sakemm fl-aħħar il-fidi tagħha, fidi qawwija ta' omm f'Ġesu li jemnet li hu seta' ifejjaq it-tifla tagħha minkejja li ma kienitx ludija, ekku Ġesu jisma' din il-karba, din it-talba ta' din l-omm. Mara, il-fidi tiegħek hija kbira, ħajsirlek kif tixtieq. San Mattew ifakkarna illi b'dan il-miraklu, anzi b'dan l-eżorċiżmu illi jsir mill-bogħod, il-Vanġelu huwa għal kulħadd. Mhux biss għal Lut, imma anki għal dawk kollha li ma kinux parti mill-poplu l-magħżul, għal dawk kollha li kienu tqiesu jew kienu jiġu meqjusa bħala pagani. Min jemmen f'Ġesu isalva. U forsi nistgħu noħolqu pont minn dan il-Vanġelu mad-diskors sabiħ illi l-Papa Franġisku għamel waqt il-ġranet sbieħ tal-World Youth Day, meta qal li l-Knisja hija miftuħa għal kulħadd. Il-Knisja hija għal kulħadd. Il-Knisja tiġbor fiha daw kollha illi b'qalb sinċira u rieda tajba jixtiequ jemmnu f'Ġesu. Ħadd mhu esklus mill-Knisja. Jalla l-fidi tikber ukoll fost dawk li ma jemmnux ħalli jsiru parti mill-Knisja, partli mill-merħla kbira illi għaliha Ġesu taħajtu fuq is-salib. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.